Iktar deputati nazzjonalisti qegħdin jaqblu mad-dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li l-iskandlu taż-żejt huwa paraventu. Dik l-iktar ħaġa. Ġifieri l-gvern jista' kemm irid jipprova joħloq paraventi, attakki, skużi, inkluż din il-kwistjoni. Mistoqsi dwar dan il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco għalhekk. U naħseb il-gvern prova juża l-ixu tal-iskandlu. Iżda iktar minn hekk donnu li Mario De Marco u x-Shadow Ministers Nazzjonalisti Marta Sportelli u David Agius jaraw is-suġġett bħala xi ħaġa tad-daħk. Almenu din kienet ir-reazzjoni tagħhom meta mitluba jikkummentaw ma' One News. Dr. Simon Busuttil sejjaħ il-każ tal-iskandlu tax-xiri taż-żejt bħala paraventu. Taqbel miegħu Dr. De Marco? Mela, qed titkellmu fuq diesel petrol. Intant it-tlet deputati nazzjonalisti kienu qed jitkellmu wara li resqu mozzjoni li titlob biex jorħsu prezzijiet tal-fuel. Dan wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi diġà ddikjaraw li l-prezz se jkompli jorħos wara li diġà raħas diversi drabi. Mitluba tikkummenta dwar dan, Marta Sportelli qalet li l-Gvern ma żammx il-wedi tiegħu fil-qasam tal-enerġija. Il-weda ta' dawl ukoll li ħajroħsu l-korontijiet raħsu daw fil-verità ma tikkummentax dwar din il-weda. Illum qegħdin naraw illi fil-qasam tal-enerġija il-Gvern qal ħafna affarijiet illi llum ma żammhomx. Fakkarna lil Marta Sportelli kif fi żmien Gvern Nazzjonalista meta l-prezz taż-żejt raħas b'50%, il-prezz tal-elettriku żdied b'20%. Tlabna spjegazzjoni u wieġbet hekk. U jiena nixtieq li l-politika tagħna tkun waħda forward looking.